Il-Partit Nazzjonalista ressaq soluzzjonijiet konkreti biex jindirizza l-pjaga tal-għoli tal-ħajja, waqt li l-Partit Laburista ressaq mozzjoni biex jipproteġi lilu nnifsu. Il-Partit Nazzjonalista mar fil-Parlament u għal-kuntarju tal-Labor ressaq mozzjoni biex tindirizza il-problemi li qed taffettwa int, li qed jaffettwaw lilek. Aħna rridu nitkellmu fuq soluzzjonijiet. U l-Prim Ministru qam dik il-mozzjoni jgħajjem il-Partit Nazzjonalista. Minflok, naqbel ma jgħalik, spiċċa l-żmien tal-argumenti, ma jgħin diskutu l-idejat, jgħin diskutu għaliex il-ġimgħa li għaddiet il-Partit Laburista qam fil-Parlament jitkellem kontra li nneħħu t-taxxa fuq iż-żieda tal-ħajja, li tkellem kontra l-proposta tal-PN li ngħinu lil min iħaddem, li ngħinu l-importaturi, li jkollna mudell ekonomiku ġdid. Waqt il-programm Insights fuq ix-Xandir Nazzjonali, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino insista fuq il-bżonn li jinbidel il-mudell ekonomiku. Il-pajjiż evidenti li għandu bżonn bidla fil-mudell ekonomiku li f'dal-pajjiż kulħadd jaqbel li Robert Abela, Klajt Caruana u apparentament Alex Xeberras. Dwar il-mossa tal-Partit Laburista dwar l-inkjesti maġisterjali, Michael Piccinino qal li din qed naqqas id-drittijiet taċ-ċittadini li jażlu huma jekk imorrux għand maġistrat jew pulizija. Dak li qed jiġri huwa li qed naqqas l-aċċess ta' ċittadin privat biex mingħand maġistrat u jitlob inkjesta maġisterjali. Minnaħa tiegħu il-President tal-Partit Laburista Alex Xeberras baqa' ripetutament ma jwiġibx dwar jekk jaqbilx li t-taxxa titneħħa minn fuq il-kola. Dan fil-waqt li minflok qal kif il-Gvern se jaħdem biex jittieb ir-riżultat tal-indiċi tal-korruzzjoni attakka lill-Partit Nazzjonalista. Naħseb illi jien mhux ħaniġi hawnhekk u ħanajt li Transparency International ma jiswix. Żgur, m'hemmx li ċken dubju m'hemmx il-mistoqsija saret li qed nirrispondija. Żgur m'hemmx li ċken dubju li wieħed dejjem għandu jimmira għall-aħjar fil-pajjiż. M'hemmx għall-aħjar isqatt illi noqsu aħna bħala politiċi. Ma darb'oħra anke hawnhekk m'iniex ħanieħu lezzjonijiet minn Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm Alex Xeberras baqa' jiddefendi l-mossa tal-inkjesti maġisterjali.